lehn ħares b'ottimizmu, kontent ħafna li naqgħod mat-tim tal-Hibernians, tim bi storja kbira, u nemmen li ħajkunu 5 snin impenjattiva ħafna. Li ħafna mill-plejers ovvjament inkun magħhom mat-tim nazzjonali allura l-ambjent huwa tajjeb ħafna, laqgħuni mill-ewwel, u looking forward biex nilgħab magħhom f'tul il-kampjonat. Le flowel ftit training sessions li kelli mat-tim. Nemmen illi għaw tim tajjeb, technical staff tajjeb, jġifieri nemmen li għed kulħadd jiġbed ħabel wieħed supporters, players u technical staff, nemmen illi għandna komplement tal-istaġun tajjeb u nikkompetu għal kull nhar. Le nemmen illi t-tim tal-ħibs huwa l-qalb support Paulist, nedrom jibgħu warajna u ovvjament flimkien nistgħu naslu l-objettivi tal-klubb. Ma jien Andrei, Spiteri, għandek 18 sena u kon nilgħab fil-bidu bdejt mal-Hibs, mbagħad mort għalija ma' Akademja Katania Soccer, mbagħad minn hemm mort Spanja ma' Leganes, Gabu La Liga, Ġo Madrid, kienet esperjenza tajba minn sena u nofs hemm talent ħafna u sa rġejt mal-Hibs. Le jien eċitat u rġejt mal-Hibs u sa jgħid ma' qed nagħmel akbar u hekk qed intrejna magħhom li nixtieq minn dis-sena li jkolli game time akbar. U nagħmel impatt fuq il-Miners u saġġe fil-quarter final ukoll tal-knockout mal-Miners u nixtieq minn dik it-tazza wkoll. Importanti li jiġu hekk aħna lina konnektar nies aħjar u jtuna l-kuraġġ biex nerbu.